għal min tixtieq titlob. Flimkien ma faderrej Toledo u ċenaklu Ġesu jiena nafda fik. Nitolbu għall-erwieħ kollha tal-Purgatorju u noffri t-talb kollu tiegħi bħala tpattija għall-ħażen li jsir f'dawn il-ġranet tal-Halloween. Mulej, neħħi l-ħażen li se jsir f'dan il-lejla. Nitolbok Ġesu, ġib fix-xejn il-ħażen li se jsir f'dawn il-jieli fejn qed jiġi ċċelebrat il-Halloween. Mulej Ġesu, noffri t-talb kollu bħala riparazzjoni għall-ħażen li se jsir f'Halloween. Mulej, bijat il-ħażen tal-Halloween minn Malta u d-dinja kollha. Ġeddet it-tajjeb ħalli naslu ħdejk il-kol flimkien. Mulej, nixtieq nitlob għal ħija għax għandu bżonn ħafna talb. Nitolbu għall-miżewġin kollha. B'mod speċjali fejn hemm ħafna nkwiet bejn il-koppja. Nitolbu għal Tessi u l-familja tagħha. Nitolbu għal familja Mizzi u l-familja tagħhom. Nixtieq nitlob għat tlet uliedi sabiex jikkonvertu u jsalvaw. Nitlob ukoll lill-Alla biex inkun infejqa minn tfixkil mentali u ħsibijiet ħżiena li x-xitan iġibli. Għandi bżonn il-paċi u t-tranquillità tal-mulej u li x-xitan jieqaf jisraq li lena u saħti. Ġesu u waqwa mix-xitan. Nitolbu ħafna għal-tarbija li qiegħda s-sibiju. Nitolbu għal Rita minn Birżebbuġa li ser tagħmel xi testijiet. Nitolbu għall-familja u nitolbu wkoll għall-intenzjoni ta' saċerdot. Nitolbu skont l-intenzjoni ta' Rose. Nixtieq nitlob għal dawk il-bnedmin li qegħdin mitlufin mingħajrek mulej. Rattab il-qalb tagħhom biex jesperjenzawk. Nitlob għan-neputi li qiegħed barra minn Malta biex jistudja. Ħarsu mill-periklu kollu. Nixtieq nitlob għal Josephine. Nitolbu għal ħija Joe għax muġuh ħafna. Għalija wkoll u għall-familja kollha. Nitolbu għall-binti u għall-binta ħalli jkun hemm il-paċi bejniethom għax binta ta' 15-il sena ma tirrispettajiex. Nitolbu biex taqa' l-paċi bejniethom u l-barka ta' Alla. Mara tixtieq titlob għal dik it-tarbija li qiegħda s-sibiju u tixtieq tagħmel ħafna kuraġġ lil tal-familja. Nitolbu għall-erwieħ ta' Franz Sherry, Tony, Ċettina u Roni Xikluna mill-Belt. Nitolbu għall-ruħ Maria De Bono mill-Furjana u għall-familja Sherry. Nitolbu għall-ruħ Manuel De Bono mill-Belt u li kien joqgħod il-Furjana. Nitolbu għall-ruħ Annetto Said. Jibku t-telfa tijaw Martu Gracie, it-tfal, in-neputijiet, pro-neputijiet, raba u ħbib. Nitolbu għal-ruħ Luċjan Kakija. Nitolbu għal-Denis Paċ li mar jiltaqa' mal-mulej fil-25 ta' Ottubru tal-2018. Ħalla jibku t-telfa tijaw lil-Martu Amalja u lidu Denja u Xaris. Neputijiet Elisa, Nil, Noa u Emma, ħames ħutu, Raba u ħbib. Nitolbu għal Karmel Grima, li nhar l-4 ta' Novembru huwa għeluq l-ewwel sena mill-mewt tiegħu. Nitolbu għal Melkin Farrugia minn Ħalaxa u li kien joqgħod iż-żurriq. Ħallina fi 17 ta' Ottubru tal-età ta' 40 sena. Ħalla jibku lill-ommu Mary
Missieri ċali, Martu Carmen, żewġu lidu subien, ħutu Kevin u Marija, Raba u Ħbieb. Għal min tixtieq titlob? Flimkien ma faderrej Toledo u ċenaklu Ġesu jiena nafda fik. Ibatilna t-talba tijak b'SMS fuq 79-37-38-76 jew ċemplinna fuq 99-05-01-75. Jekk tixtieq tista' tibatilna kopja tas-santa ta' min tixtieq titlob għalihha. U fil-każ ta' anniversarji, żwieġijiet jew okkażjonijiet simili, tista' tibgħat ritratt tal-okkażjoni. Dan għandu jkun dejjem bil-permess tal-persuni involuti. Nirċivu r-ritratti minn għandek b-email fuq cenaklu.jessu.jiena.nafda.fik@gmail.com jew WhatsApp fuq 79-37-38-76. It-talba tijak flimkien ma' ritratt jekk ikun hemm jiġu mxandra kuljum fuq Xejk TV wara l-aħbarijiet ta' filgħaxija. Għal min tixtieq titlob? Flimkien ma' faderrej Toledo u ċenaklu Ġesu jiena nafda fik.